Nilqakom għal din il-podcast, il-mistudent tagħna tal-lum huwa Salvo Malija. Jiena ngħidlek issa min jgħidli miġnun dak ngħidlek ġifieri. Iktar insibha faċli nemmen faljeni milli fanġli u falla. Salvo Malija li nsegwi tul ta' żmien, għandu idejat li mhux kulħadd jaqbel magħhom, imma tajjeb li nisimgħu l-ħsibijiet tiegħu wkoll. Għax inek nemmen li ġew daw l-aljeni u għamlu xisimu modifikazzjoni ta' DNA tagħna għedu li miġnuna. Imma li ngħidu li kien hemm dal-aljen, li nagħmel forma tat-tafal li fuq titċaqlaq. Għani kamon li ma l-iktar kredibbli.